Meta kien qed jieħu sehem fil-programm Sibt-il Punt fuq Radio 1, il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi qal li għall-kuntrarju tal-Gvern Nazzjonalista, il-Gvern Laburista beda mill-ewwel jaħdem biex jindirizza problemi li kienu qed inawru l-Korporazzjoni Enemalta. Il-Gvern wiret Enemalta mifnija bi 840 miljun euro dejn u bla ebda pjan kif il-korporazzjoni tista' tqum fuq saqajja. Dan minn barra diżastru sħiħ f'kull sezzjoni tal-korporazzjoni. Il-Ministru qal li fost l-oħrajn instab li kien qed isir serq tal-elettriku u dan fi żmien meta l-kontijiet tad-dawl kienu qed jolew u n-negozji u ċ-ċittadini onesti kienu jħallsu il-kontijiet tagħhom. Il-Gvern preċedenti kien ilu jaf li l-meters jistgħu jinbagħbsu għal numru ta' snin. Fl-2012 ħareġ fil-medja numru ta' rapporti li kien hemm min sab metodu biex dawn l-smart meters ibabbasom minn ġewwa. Din kienet irrappurtata fl-2012. Dak iż-żmien il-Gvern Nazzjonalista ċaħada. M'għamlu xejn dwarha, ħallewha. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li wara investigazzjonijiet ir-riżulta li s-serq tal-elettriku kompla jiżdied mill-2011 u laħaq l-10% tal-elettriku iġġenerat. Dan ifisser telf għall-Enemalta ta' madwar 30 miljun euro fis-sena. Ġifieri għandek 10% għandek 30 miljun euro serq. U dan kollu qed inħallsu aħna bħala ċittadini. Qed inħallsu aħna għax il-koll qegħdin niffinanzjaw il-Korporazzjoni Enemalta, għax il-koll qegħdin inħallsu l-kontijiet kif suppost. Huwa tkellem dwar kif twaqqaf Theft Control Unit li sab kif kien qed jinstaraq l-elettriku mill-smart meters. Wara li saru investigazzjonijiet mill-kumpanija tad-dawl Taljana Enel kien ikkonfermat li sar tbagħbis b'tali mod li juru konsum ta' dawl ferm inqas minn dak użat. Wara li saru diversi ispezzjonijiet, it-Theft Control Unit diġà sab provi li kien hawn aktar minn 1000 smart meter li kien imbagħbas. Kien għalhekk li mill-ewwel il-każ għadda f'idejn il-Pulizija. B'rabta ma' dawn l-abbużi ġew sospiżi 8 impjegati tal-Enemalta u wieħed minnhom diġà ingħata sentenza ta' 2 sentejn ħabs. Kien hawnhekk li l-Ministru għamilha ċara li Gvern Laburista mhux se jittollera abbużi bħal dawn u min jinqabad għandu jħallas ta' emilu. Dan il-Gvern kien ċar mhux se nittolleraw abbuż bħal dan min jinqabad qed jinżamm accountable tal-azzjonijiet tiegħu. Iżda tajjeb insaqsu politikament min se jinżamm responsabbli. Iżda qudiem dan kollu trid ukoll tintrefa r-responsabilta politika sostna l-Ministru Mizzi. L-eks Ministru Tonio Fenech kien responsabbli mill-Enemalta u l-Gvern Nazzjonalista kellu rapporti dwar dak li kien qed jiġri iżda baqa' ma ħax passi u m'għamel xejn. Għalhekk jistenna li kemm Tonio Fenech kif ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li kien fit-tmexxija tal-partit fil-Gvern dakinhar iwieġbu għal dawn l-abbużi. Min kien responsabbli iva ħin irid iħallas għal emilu, però se nżommu lil Tonio Fenech u lil Simon Busuttil accountable ta' dan il-serq trement prattikament u dan il-pis trement li ġar il-pajjiż għal dan is-snin kollha, pis li Enemalta tefet fuq il-poplu Malti u għawġi fuq il-finanzi tal-Gvern li ma kienx indirizzat bis-serjetà. U appella biex kull min għandu informazzjoni fuq serq ta' dawl jagħti l-informazzjoni lill-awtoritajiet biex jinqered dan l-abbuż. Il-Gvern irid iwettaq tassew il-ġustizzja soċjali u għalhekk filwaqt li jrażżan l-abbużi qed iħaddan politika li traħħas il-kontijiet għal familji u n-negozji biżlin.